Il-qari dal-għodu huwa Rumani kapitlu 8, ħanaqraw 3 versi, versi 28 sa 30. L-Apostlu Pawlu qiegħed jikteb u jgħid: U nafu illi kollox jaħdem flimkien għal ġid ta' dawk li jħobbu l-Alla, għal dawk li huma msejħin skont il-għan tiegħu. Għax lil min kien jafhom minn qabel ukoll li predestinhom biex ikunu ikkonformati mal-immaġini ta' ibnu, ħalli jkun u il-primo ġenitu fost ħafna aħwa. U lil min ippredestina lil dawn ukoll sejjaħ, u lil min sejjaħ lil dawn ukoll iġġustifika, u lil min iġġustifika lil dawn ukoll igglorifika. Ħanerġa' naqralkom vers 28. Jgħidlek: U nafu illi kollox jaħdem flimkien għal ġid ta' dawk li jħobbu l-Alla, għal dawk li huma msejħin skont il-għan tiegħu. Huwa vers li nafuh, huwa stqarrija prezzjuża għalina li nemmnu. Tagħtina l-assigurazzjoni illi kollox, anke l-ħwejjeġ korroħ u iebsa, kollox jaħdem flimkien għal ġid tagħna. Stqarrija inkredibbli, imma hija vera, għax hija ġejja mill-kelma tal-Alla. Din hija weda li hija bħall-imħadda li n-nisrani iqiegħed rasu fuqha biex jistrieħ fil-jieli kesħin u mudlama tal-esperjenzi korroħ ta' ħajtu. Kollox jaħdem flimkien għal ġid ta' dawk li jħobbu l-Alla. Ħalli nifmuha sew din il-weda u ħalli nħadnuha, ħalli nożżuha ġo qalbna. Pawlu, meta qed titkellem u aħna nafu li kollox jaħdem flimkien, anke l-ittra il-kelma u tindikalek li qed ikompli fl-istruzzjonijiet li kien qed jagħti ftit qabel. U tassew kapitlu 8 tar-Rumani huwa kapitlu ta' inkoraġġiment kbira lina l-insara. Beda biex jgħidilna li m'hemm ebda kundanna għalina li qegħdin fi Kristu Ġesu. Ebda kundanna la issa u lanqas fil-futur. Għalina li aħna nexu fl-Ispirtu, li aħna mmexjin mill-Ispirtu tal-Alla u li bih aħna ngħidu Abba Missier, għandna din ir-relazzjoni intima mal-Missier fis-sema. Għalina li t-tbatijiet ta' bħalissa laqas biss jistħoq ilhom ikunu mqablin ipparagunati mal-glorja li għad tidher fil-futur. Għalina li bħalissa qegħdin nistennew bis-sabar it-tama tagħna. Ċoħe l-fidwa ta' ġisimna li anke dal il-ġisem mortali għad ikun meħlus mit-taħsir u jkollna ġisem igglorifikat bħal għawmin ta' Ġesu Kristu. U fil-versi ta' qabel għalinna li l-Ispirtu jenna fid-djufijiet tagħna u qiegħed jinterċiedi għalina. U iżid faraċ ieħor illi nafu illi kollox jaħdem għal ġid. Mhux fil-futur ta', imma kollox bħalissa waqt li qegħdin nitkellmu, kollox qiegħed jaħdem għal ġid tagħna. Tinnolaw in-nota ta' ċertezza fid-diskors ta' Pawlu. Aħna nafu jgħid. Ma jgħidx nisperaw jew nittamaw jew nixtiequ forsi illi kollox jaħdem għal ġid. Le, nafu illi kollox jaħdem għal ġid. Żguri minna, b'kuntrast ma' n-nies l-oħra li ma jemnux, illi frankament ma jistgħu jkunu ċerti minn xejn. Aħna nafu, aħna żguri. Tajlimma fuq xiex hija tibni s-serraħ din il-konvinzjoni tiegħek illi kollox jaħdem għal ġid tiegħek. Fuq żewġ affarijiet, l-ewwel nett hija l-weda ta' Alla. Din il-kelma nsibuha miktuba mhux fi ktieb miktub mill-bniedem imma fl-Iskrittura, il-kelma ta' Alla. La darba Alla li huwa Alla li ma jikdibx, Alla ta' verità, Alla li huwa fidil għall-kelma tiegħu. La darba għalinna li kollox jaħdem flimkien għal ġid, tista' tibqa' ċert li hekk ikun. Avolja għajnejk, avolja l-esperjenzi tiegħek, avolja r-raġuni tiegħek,
evolja l-emozzjonijiet tiegħek jgħidu bil-kontra, kun ċert serraħ moħħok li kollox jaħdem fl-imkien għal-ġid tiegħek għaliex għax Alla wiegħdek dik il-wiegħda. It-tieni, nistgħu nkunu żguri illi kollox jaħdem għal-ġid tagħna għaliex Alla għandu għan tajjeb għan-nisu u għalinna li huwa għan tajjeb. Fil-vers ta' wara jgħidilna, anzi fil-vers li għadna kemm rajna, li kollox jaħdem fl-imkien għal-ġid għal dawk li jħobbu l-Alla, għal dawk li huma msejħin skont il-għand tiegħu. Għan pjan, ta' fint tagħmel pjan, tgħid li imma jien nagħmel ħafna pjanijiet u ngħid li ħanagħmel hekk u ħanagħmel mod ieħor u jiġu ċirkostanzi jinbidlu. U l-pjan tiegħi jisfaxxa fi xejn. Le, esperjenza tagħna l-koll. Namlu pjanijiet, il-pjanijiet tagħna jisfaxxaw fi xejn. Ma dak aħna. Għax aħna fallibli, għax aħna għandna kontroll ċkejken fuq id-dinja tagħna. Mhux hekk Alla. Alla li huwa sovran għandu kontroll perfett tad-dinja li ħalaq hu stess. Il-pjan li Alla għamel mill-bidu anke qabel l-eżistenza tad-dinja, dak il-pjan ħajwetqu kompletament. U għalina li nħobbu lill-Alla huwa pjan tajjeb. Fil-pjan tiegħu Alla ddigrieta minn qabel illi kollox jaħdem fl-imkien għal ġid ta' dawk li jħobbuni. Alla għandu pjan, il-pjan tiegħu se iwetqu. Infatti, fil-vers ta' wara jgħid, għax lil min kien jafhom minn qabel, Alla kien jafna qabel konna niżistu. Jafna mhux sempliċiment jaf dwarna, tamma jafna jħobna. Lil min kien iħobb minn qabel u koll predestinhom kiteb l-istorja tagħna qabel konna niżistu. Id-destin tagħna kitbu hu. U għalfejn predestinana x'kien hemm fih dan il-destin tagħna li nkunu konformati ma l-immaġni ta' ibnu li aħna nsiru bħal Ġesu. Tajli ma fil-fatt jekk se jiġri lil min predestina lil dawn ukoll sejjaħ. Fi żmien imwetta Alla sejjaħlek. U lil dawk li sejjaħ, lil dawn ukoll iġġustifika. Alla ħafrinna dnubietna, ħelisna mill-kundanna tal-li kien jistħu inna. U lil min iġġustifika lil dawn ukoll igglorifika. Ħadhom miegħu fis-sema. Tajli għadna hawnhekk, iva ma l-Alla l-pjan tiegħu huwa dak. Illi dak li predestina minn qabel sejħilna, ġustifikana u glorifikana. Dak huwa l-pjan ċert Alla. Għalhekk l-aħwa nistgħu nkunu ċerti li kollox jaħdem fl-imkien għall-ġid. Għax kollox qiegħed jaħdem biex jintlaħaq l-għan tajjeb t'Alla għalina. Kollox jaħdem fl-imkien. Toġobni din il-frażi. Kollox jaħdem fl-imkien. Kollox. Mhux ħafna mill-ħwejjeġ li jiġrulna, mhux ftit. Mhux il-maġġor parti tagħhom, imma kollox jaħdem fl-imkien għall-ġid tagħna. M'hemm xejn li seħ barra mill-pjan u mit-tmexxija provvidenzjali tal-Alla. U din hija verità li rridu nożżuha f'qalbna. Illi kollox jaħdem fl-imkien għall-ġid tagħna. Ġifieri, kemm dawk li huma ħwejjeġ sbieħ u pjaċevoli, dak naċċettawhom mill-ewwel għax huma sbieħ għax huma pjaċevoli għalina. Imma kollox tinkludi dawk il-ħwejjeġ li huma koroħ u s-sofferenza u d-batija. Dawk ukoll l-aħwa jaħdmu fl-imkien għall-ġid tagħna. U meta fid-dlam, fid-batija, fl-inċertezzi, fl-inkwiet tal-ħajja nistaqsu fejn huwa Alla? Ir-risposta għandha tkun Alla qiegħed fejn dejjem kien. Fejn hu fejn dejjem se jkun. Alla qiegħed fuq it-tron etern tiegħu jirrenja fil-kontroll perfett ta' kollox. Ejja ma nitilfuhiex dik il-viżjoni. Għax fid-dlam tal-ħajja faċli li tinsa li għalkemm Alla min tixtaraħ Alla qiegħed hemm huwa Alla li għadu fil-kontroll ta' ħajtek u ta' kollu li jiġri madwarek. Ħaddieħor li ma jemminx f'Alla sovran iqis dak li jiġri fid-dinja bħala jew kombinazzjoni jew aċċidentali, jew ukoll minn forzi impersonali li għajla għandna kontroll fuqhom. Aħna nħarsu u naraw lill-Alla, Alla sovran illi bih kollox jaħdem fl-imkien għal-ġid, għalina. Xejn ma jiġri bla doċċ,
Aħna naraw li jitmuh bija tal-talla illi pal-bizzilla tinħadem skont il-mostra fopra tarti. Jiena niftakar li n-nanna tiegħi ħafna snin ilu kienet taħdem il-bizzilla u kienet toqgħod fil-bib bil-bib tal-gallerija bit-trajbu tal-bizzilla u bit-ċombini u sejra għaddejja. U jgħali għala t-tifel żgħir li kont. Nnaj, kif jirnexxielha dawk il-ħjut kollha, dawk iċ-ċombini kollha, iddawarhom. U oħroġ il-għaġeb, toħroġ dik il-bizzilla sabiħa fl-aħħar. Skont il-mostra jkollok isu pattern u skont il-pattern tagħmel id-disinn tal-bizzilla tagħha. Alla għandu pattern. Alla qiegħed jaħdem. U f'ajla nifmu kif jirnexxielu dawk il-ħjut differenti jaqadhom flimkien imma fl-aħħar mill-aħħar toħroġ l-opra tal-arti li qed iwettha. Ġewwa li jibdel lilek u lili fix-xbija ta' Kristu. Infatti, għax kif għad, faċli li temmen li Alla qiegħed miegħek meta kollox ġej sew, imma meta kollox ġej ħażin u ġej bil-kuntrarju. U meta tħoss dik id-batija u l-inkwiet u dik il-weġġa tal-qalb, għadek aktar diffiċli biex temmen. Li Alla qiegħed jaħdem fik f'dak il-mument. Ma jinkunu onesti magħna nfusna. Meta kien iż-żmien li inti l-aktar li kbirt li maturajt li ssaħħat fil-fidi tiegħek, fil-binazzija u fil-maltemp. Hu atleta. Atleta għandu bżonn il-mistrieħ għandu bżonn ir-relassiment tiegħu. Imma mhux f'dak il-ħin ikun qiegħed jissaħħaħ u jikber l-atleta. L-atleta jikber meta jkun qiegħed jagħmel training blaraq ta' ġbinu, ibati, hemmhekk qiegħed isaħħaħ il-muskoli tiegħu u jikber fl-istamina tiegħu. L-istess aħna l-aħwa. Ħares lura lejn ħajtek. Meta kien iż-żmien il-mument l-aktar li kbirt. Anke fil-waqgħat tiegħek, fl-iżbalji tiegħek, fid-dnubiet tiegħek, mhux dakinhar tgħallimt kemm inti xejn, kemm inti midneb kemm ma ħaqqekx il-grazzja tal-Alla u mhux hemmhekk ukoll tgħallimt kemm uħanin Alla miegħek meta kont witxek mal-art fid-dnub. Eh? U ma kienx fl-inkwiet u fid-batija tal-ħajja li ġew fuq is-saram tiegħek illi inti tgħallim titlob ta' veru. Tgħallimt ukoll tħares il-fuq lejn is-sema u tgħidlu mulej jien waħdi ma nistax inni inti mhux f'dawk il-momenti li inti kabbart fil-fidi tiegħek u rajt li tal-grazzja tal-Alla taħdem fik. L-aħwa kollox jaħdem flimkien it-tajjeb, iż-sabiħ, dak li huwa pjaċevoli u manka dak li huwa jiebes, dak li huwa ħażin, kollox flit ta' Alla jaħdem biex tifforma dik l-immaġni sabiħa ta' Kristu fik. Kollox jaħdem flimkien għal ġid. Attenti għaw, għax huma jgħid li kollox u ġid. Li kollox u tajjeb, evidentament, mhux kollox u tajjeb. Il-malizja ta' Satana, il-ħażen u l-inġustizzji li hawn fid-dinja, il-faqar, it-tbatijiet, il-mart, id-nubiet tagħna, it-tbatija u l-mewt, dawn mhumiex affarijiet tajbin, dawn huma kollha ħwejjeġ ħżiena. Okej? Hu l-Ġesu bħala eżempju. Kien tajjeb li Ġesu jkun it-tradut u jekk joġbok ukoll minn ħabib tiegħu. Kien tajjeb li d-dixxiepli fis-sija tal-prova telqu hemm. Kien tajjeb illi kien arrestat, illi kien meħud quddiem imħallef korrott. Kien tajjeb illi jiġdu falz kontra tiegħu li hu qatt ma għamel xejn ħażin. Kien tajjeb illi Pilatu, l-Gvernatur Ruman, kien ċert illi ma għamel xejn ħażin li jistħoqlu l-mewt u xorta waħda ta' ulhom biex ikun maqtul. Kien tajjeb li Kristu kien mogħob bi salib, kien iflaġellat, kien imsammar ma' salib, kien tajjeb li Kristu miet. Ovvjament le dawn huma kollha ħwejjeġ ħżiena fihom infushom. M'intom tafu daqsi. Illi fil-pjan tal-Providenza tal-Alla, dan kollu kien qiegħed iwettaq il-pjan tal-Alla. U ħareġ il-ġid. Il-fidwa tiegħu tiegħek. Il-glorja eterna ta' Kristu, Salvatur tagħna. Dak li jotta l-imallem tagħna jotta għad-dixxiepli tiegħu wkoll. Saqsu lilkom infushkom. Kien tajjeb illi Pietru
ويهت من الأبوستل يولانين تا كريستو يجهت للي معلمت ياب وزقول له كنت ايب اللي ستيفنو بريديكاتور مملي هج على الله يكون مهجر ومقتول كنت ايب اللي باولو الأبوستل تا الجنتيلي اللي شولو كل اللي شاندر الفانجيلو في الدنيا كلها يسبيتش الرستات ومالوك ومقفول جهابس كنت تايب لتانت انسارة ابدا من ستيفنو القديم سالجورناتا تالوم سوفرو برسكوزيوني وينقتلو ويموتو مارتري كنت تايب اللي الريفورمستا جون هوس في السيكلو 15 يكون محروق هل اش بروفا الريفورم على الكنيسيا تذاك الزمين كنت تايب اللي لوتيرو وزفينجلي زوج ريفورميستي كبار سبيتشا ما يقبلوش بينيتهم كنت تايب اللي ديفيد برينارد الميسيوناريو لين الاندياني امريكاني اللي تانت الرشيلو يلحق من داون الناس لقات ما سمعوا بالإفانجيليو تانت لحق ناس على كريستو اللي كلو يمرات ويموت تا 29 سنة يولي ويليام كيري الميسيوناريو الانديا اللي ورا شوال قبيل كيلو عاملو بيش عاملو برينتينج بريس قال داك زمين انورمي يانك قبل ستاندرز تالون كانت كبيرة لدين تنهرق والشوال تياو تا سنين تا ترادوزيوني يتلف كلش ومتى لا دمار وراء الهربة اللي كنام قال المولاي ومليانى بش نتعلم انهارز بس ليه كنت ايب اللي كوريتن بوم في هولندا في زمين الجويرا اللي كانوا قاعدين داون اسالفاو تانت حييت تالود باللي يهبوهم في الدار اللي كانوا ترادوتي اللي يقبدوهم يرستاوهم مسيرا يموت في زمين اختا تموت في تتورا كين تايب ولا أسوى تايب لهوا داك اللي انتم اتجربوا في حياتكم وهوت من الممبري تاع الكنيسيا تانا عندهم دباتيات اللي قادرين يجروا سنين ورا سنين في السيلنسيو ما مقادين وانتم كل واحد منكم ويماكم għanna l-inkwiet tana ninġorru. U għatajjeb l-inkwiet le mux tajjeb laħwa. Imma, għanna din il-weda. Li kollox inkluż dak l-inkwiet dak kollu li juħazin, anke dak kollox jaħdem għal-ġid. Ġifiri kollox jwassal għal-ġid. U mux ġid, imma jwassal għal-ġid. U laqas jgħidlek li ħajwassal għal-ġid tiegħek immedjat issa. Jaf li ġiet jissarraf fil-futur, rib jew fil-futur tard, jew anke fid-dinja li jmiss. Imma jwassal għal-ġiet b'xi mod jew ieħor. U jwassal għal-ġiet avolli inti ma tifhimx kif jista' jkun ħajwassal għal-ġiet. U dejja problema ta' meta nkunu għaddejjin fi żmien diffiċli. Inti ma tarax l-iskop tajjeb ta' dak li għaddej minnu. Ma tifhimx. Ma jimpurtax. Afda f'dak li wedek. اللي كله شهده مالجيت اشكو هل العينين تالفيدي يمشوك مش داك اللي اتخوص انتي يو الرجوني تامخوك كله شهده مالجيت كوري تنبوم اللي عدني كيم سميت كانت تاتي تحديدت وكانت توريهم بيتشام دراب سلك او تالهارير li kienem xaħġa rrakmata fuq. U kienet turiru minna ħata wara. Xen li appella lill-lajn, anzi, xaħġa kera. Hjud ġoxuxin, geġwiġija ta' hjud, suwed, bojot, xomor, ta' kull kulur. Taħlit ta' taħwida sħiħa. Lawa, dik hija ħajtek. Taħlita ta' hjud tajbin, inqas tajbin, suwed, bojot, mgerfxin ġoxuxin, u inti tajdin ma ta' missens. Dinja kera. Un bat korito mbum kienet taqbat il-bicċa drap u d-dawara.
وكانت توريهم شكنها من رقمات فوقها كورونا تدب سبيها كوري تنبوم قالت هيك الهيوت تهايتها في ندرابي ديرو موقودين كلوقت يناف بالفيدي اللي فوق نحل اهرتان رقمو ام كورونا لهوة ديك يا هايتنا فدن الدنيا تقير فيش تهيوت مهالتين جشوشين وقيدي كونو تشرتي اللي داك اللي قد يهدم الرقمو ياف شنو يعمل يجي زميل اللي تايت ها عليك كنجرالي اك داك نار عليك كنجرالي دين هاجة عليك ديك الباتية قرب من دين النحة كم تدرس بيها هسا ايان عبدو ما دل الويدة بالفيدي يلا نزمو وصوتا specialment daw kizmien meta nkunu għaddejji minn diffikultajiet. X'inhu l-ġid diġà refrejn għalija? Il-ġid mhux li f'din id-dinja kollox iġina faċli, li nistanew, li n-nies ifaħruna, li ma jmissniex il-mart. Infatti, nista' nassigurakollu dawn kollu ħajjiġrienna f'ħajjitna. Kif diġà ġara u ħajja jiġrienna. Al-kontrarju, din hija l-wegħda li minkejja dawn id-diffikultajiet kollha li semmejna. Il-faqari persekuzzjoni l-mart san sitra l-mewt dan kollha se jservu għalan tajjeb għall-ġid tagħna. X'inhu l-ġid? Il-ġid hu li nkunu ikkonformati fi ġbija ta' bin Alla. Ħana jiġi ngħidha. Il-ġid li qed isemmi hawnhekk u dan li jiena u inti nkunu inkonformati nsiru nixbħu l-immaġini ta' Kristu. Nsiru bħalu. Nsiru bħal Kristu. Alla fil-bidu ħala il-bniedem fi ġbija tiegħu. Id-dnub ħarbat dik l-immaġini. Ir-rovina. Fil-fidwa Alla hija jirrestawra ġbija ta' ibnu fina. Ħajjitna hija proċess. U f'dan il-proċess aħna qegħdin insiru aktar qaddisa, aktar ġusti u bidjenti lejn il-Missier ġwejda u għumli bħalma kelli mal-lem tagħna, twajbna, twajba u qalbna tfur bl-imħabba bħalma kien Kristu. Din hija trasformazzjoni fil-karattru tagħna li qed issir dan il-mod. U ma mhux biss, Alla jwedna li huwa tibiddel il-ġisem tal-umiljazzjoni tagħna biex isir jixbaħ lill-ġisem tal-glorja tiegħu meta Kristu jirritorna. Dan l-aħwa huwa l-ġid. Il-dinja manda lebda ptit għalih, manda lebda xew għalih. Dan u għal-ġit li nsiru bħal Kristu li għalina ija xew għakbira ta' qalbna. Laħwa, din il-weda ma toċċa l-kulħat. Waħna nafu li kollox jaħdem fl-imkien għal-ġit, għajdu li intom, ta' dawk li iħobbu lill-Alla li juma imsejħa skont il-għan tiegħu. Id-dinja fil-verità nista d-dinja huma qsumin fi żewġ gruppi. Għandek dawk in-nies li jħobbu lil Alla u dawk in-nies li ma jħobbuhx. Inti nażżar dan ngħid dak li jobodux, jew jinjorawh, jew ma jridux. Dak li jħobbu lil Alla, dak li ma jħobbuhx. U l-mistoqsija li trid tagħmel lilek innifsek dal-għodu jien. Flima grupp jgħat. Temmen l-Evangelju għafdajt s-salvazzjoni ta' ħajtek fidejn li mallem Ġesu Kristu. Tobot id-dnub tindem minnu tistqarru lill-Alla. Tobdil kmandamenti tal-Alla. Tobdihom mill-qalb għax trid għax tħobb il-mulej. Tħobb lill-Alla u tħobb lill-għajrek. Jekk inti tista' b'kuxjenza tajba tajtiva, dak huwa jien. Allura kun naf li l-weda li kollox jaħdem fl-imkien għall-ġid hija għalik. Għal dak li ma jħobbux lill-Alla, allura l-istess vers tal-Iskrittura jisservi ta' twissija għalihom. Illi xejn ultimament ma jaħdem għall-ġid tagħhom. X'anke jekk din id-dinja kollox iġik tajjeb u tidher li qed tirnexxi u fl-aħħar tispiċċa fin-nar tal-infern x'hemm tajjeb f'dak kollu. Ja jekk trid sejħa
għall-indima. Jasejħa dur lejn Alla. Dur lejn Kristu. Ilqa l-imħabba tiegħu. Ħajkollok qalb li tħobb. Imbagħad kont tista' tgħid iva lili wkoll għalkemm ma jinxejn. Nista' ngħid illi kollox jaħdem flimkien għal-ġid tiegħi. Isemmi wkoll dak li jħobbu lil Alla li huma imsejħin skont l-għan tiegħu. U għadna x'inhu l-għan tal-Alla? L-għan tal-Alla u jibdilna fix-xbija ta' Kristu. Huwa proċess, ħadd minn għadu ma wasal, imma jekk inti f'ħajtek qed tara din il-bidla qed isseħħ, li qed issir aktar bniedem li ġwejjed, iktar bniedem li taf tħobb, iktar bniedem qaddis, aktar bniedem li trid tobdil lil Alla, allura kun naf li inti msejjaħ minn Alla, li inti predestinat minn Alla. Ma nistgħux nafu l-lan etern tal-la, ma nafux il-digrit tija, ma nistawx naqrawx, ma nistawx. Imma mill-effett ta' sejħa tal-la fħajjitna, iva, nistaw nikkonfermaw li jahna imsejħi. Għax qed nara l-bidla li qed jagħmel l-Ispirtu Santu fħajti. Ħallini konkludi b'żewġ ħsibijiet. L-ewwel wieħed u dan. Irrid inwissi dwar l-użu ħażin ta' dan il-vers, ta' din il-weda. Jekk xi ħadd ġie għandek u qasam miegħek it-tbatija li għaddej minnu, taqbadx taqtalu fil-qasir, tikkwatalu Rumani 8:28 u tgħidu iva kollox jaħdem flimkien għall-ġid. Ħanajdilkom storja. Darba ħafna snin ilu beda jiġani dan is-suba. U ma stajċ nifhem għalfejn, u beda jiġani ħafna, tant li ma konċi nkun nista' norqod bih, imbagħad der xi ħaġa sewda taħt id-difer għad luqbattek glomus tumor u mort għand orthopedic surgeon. Id-diagnosi stajt ilu jien għalli noperak. Għamilli local block ta' injection f'subajja ringa. U beda jmissni qed ħoss u kont qed inħoss ftit imma jien għatlu le rajt ta'. Pero xim għala d-differ u bida jawar, ma f'tax nis-sapporti iktar, għatlu Mr. Xibirras għetin weġġa. U li kiku Mr. Xibirras għalli dak il-ħin, u għajja dan għal-ġit tijek biex t-fieq. Kont għetni tolbu tijin iftit iktar, l-opju għalli it-neħi li l-uġieħ. Naħaf li għal-ġit tijaj, imba pas l-uġieħ jien għetin hossu bħalissa mill-li xaħġa għalieħ, laħwa. Meta xaħat għetibati, ejja nkunu ta' support għalih. Ejja nerfaw il-tabijiet ta' xulxin. Ejja nifirhu ma' min jifraħ, ma' jawkoll nibku ma' min jibki. Għax daku għal-mod kif Alla fil-providenza tiegħu juża l-inna biex nissollevaw li xulxin fit-tba tiegħu ta' xulxin. Ma' nużawx ħażin Rumani 8:28. L-aħħar ħaġa rrid ngħid hija din. Ejja nħarsu l-qudiem konfidenza. Alla u mana. Alla kien jafna minn qabel, Alla qed jaħdem fina issa, u Alla wedna li wasalna fil-glorja. Fil-moment issa, meta fil-providenza jitbismilna bil-ġid, bis-saħħa, bil-prosperità, ejja ma ninsewx minn fejn ġejjin dawn il-barkiet, nkunu rikonoxxenti, nkunu grati lejh, u ma ninsewx ukoll li kifu kien ġenerus maħna, aħna nkunu ġenerużi maħat tieħor. Però wkoll meta Alla donnu jaħbi wiċċu minna, fil-faqar, fl-inkwiet, fil-tbatija, fil-mart, ħalli naqbdu sot, u nżommu sot ma' din il-weda tal-Alla. Iva, anke jekk għajla nifmu kif u x'fatta, aħna konvinti li kollox jaħdem fl-imkien għal-ġid tagħna. L-aħwa, Alla hija tibdilna fix-xbija ta' ibnu. Isbaħ u aħjar minn hekk żgur li m'hemmx. Amen.